Inselmilkom, illum it-2 ta' Marzu nilqakom għal qudiesa u Rużarju mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jċanfar lin-nies ta' Nażaret u jgħidilhom li ebda profeta jew għaddej ta' Alla mhu milquh f'pajjiżu. Mulej, int li ġejt fostna biex issalvana, għamel li nirċievu l-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek biex qalbna dejjem tkun miftuħa għall-kelma tiegħek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Mad-dinja kollha llum jiġi ċelebrat Jum il-Mara, nitolbu għan-nisa kollha, nitolbu biex dejjem nuru apprezzament u inkoraġġiment għas-sehem tagħhom fis-soċjetà, fil-Knisja, fil-familja. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena, mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena, ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Kun dejjem twajjeb mulej mal-Knisja tiegħek, żomma safja u wettaqa u billi mingħajrek ma tistax tibqa' sħiħa, mexxija dejjem bil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram, kien kbir quddiem sidu u dan kien iġibu ħafna, għax bih il-mulej kien ta' r-rebħa lil-Aram. Iżda r-raġel qatli soldat qalbini kien lebrus. Ħarġu l-Aramin bil-ġgajtiet tagħhom u mill-pajjiżi ta' Iżrael ġiebu magħhom tfajla żagħżugħa li saret il-qaddejja ta' Mart Naaman. Darba qalet lil sida, mhux li kien sidi jmur quddiem il-profeta li hemm f'Samarija, għax kien ineħħilu l-lebra li għandu. Naaman daħal ikellem lil sidu u qallu, dan u dan ma qalet iż-żagħżugħa li ġibna mill-pajjiż ta' Iżrael. U s-Sultan ta' Aram qallu, aqbad u mur, issa nibgħat ittra lis-Sultan ta' Iżrael. U mar u 110 talenti tal-fidda, 6,000 xekel tad-deheb u 10 tibdiliet ħwejjeġ. U lis-Sultan ta' Iżrael wassallu littra li kienet tgħid hekk. Kif tasallek din littra ara inkun batlek il-qaddej tiegħi Naaman biex neħħilu l-lebra li għandu. Malli qara littra s-Sultan ta' Iżrael ċarrat il-biesu u qal, mela jinxi Alla nagħti l-mewt u nagħti l-ħajja biex dan bat li bniedem ħanneħħilu l-lebra minn fuqu. Mela kunu wafu u waraw li dan tassew qiegħed ifittex li jaqbad miegħi. Issa ġara li Eliżew il-bniedem ta' Alla sama li s-Sultan ta' Iżrael kien ċarrat ħwejġu minn fuqu u għalhekk bad jgħidlu. Dan għaliex ċarrat ħwejġek minn fuqek, ħaj jiġi għandi u jkun jaf li hemm profeta f'Iżrael. U mar Naaman biż-żwiemel u l-karrijiet tiegħu u waqaf quddiem il-bieb tad-dar ta' Eliżew. U Eliżew batlu messaġġier jgħidlu, mur inħasel 7 darbiet fil-Ġordan u ġismek jerġa' jindaflek. Naaman iżda saħan u telaq. Ara qal, jiena bejni u bejn ruħi li hu kien se jaqbad u joħroġ, jieqaf qudiemi u jsejjaħ isem il-mulej Alla tiegħu
u jxejjeridu fuq il-ġrieħi u jneħħi l-lebra. Jaqgħu Abana u Farfar ix-xmajjar ta' Damasku mhumiex aħjar mill-ilmijiet kollha ta' Iżrael. Ma nistax ninħasel fihom u nindaf. U dar u telaq b'saħħna. Imma l-qadejja tiegħu resqu jkellmuh u qalulu: Missier, li kieku l-profeta qallek xi ħaġa kbira ma kontx tagħmilha, mela kemm iżjed meta qallek inħasel u tindaf. Niżel fil-Ġordan u għoda 7 darbiet bħalma qallu Eliżew, il-bniedem ta' Alla, u ġismu reġa' sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura għand il-bniedem ta' Alla u kull min kellu miegħu. Daħal waqaf qudiemu u qallu: Ara, issa naf iva li m'hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha ħlief f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien ruħi għaċċana għal Alla. Ruħi għaċċana għal Alla. Bħalma żiela tixxenna għan-nixxija tal-ilma, hekk tixxenna ruħi għalik o Alla. Ruħi għaċċana għal Alla. Ruħi għaċċana għal Alla l-ħaj, meta niġi u naraw iċċalla. Ruħi għaċċana għal Alla. Ibad id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwassluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-irejjex tiegħek. Ruħi għaċċana għal Alla. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla ferħwena tiegħi, u nrodlok ħajr biċ-ċetra o Alla, Alla tiegħi. Ruħi għaċċana għal Alla. Jien li l-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, għax għand il-mulej hemm mitjieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Il-mulej magħkom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret, daħal fis-sinagoga u qal lill-ġemgħa: Tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija, imma ant waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tar-rdum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq l-isfel. Iżdu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Irlilek Kristu. Żgur li tolqotna reazzjoni vjolenti tan-nies meta semgħu il-Ġesu jitkellem fis-sinagoga ta' Nażaret f'pajjiżu. Kultant fil-Vanġelu nsibu l-Ġesu meta jitkellem in-nies jew imeruh jew ma jaċċettawx, imma hawnhekk l-Evanġelu jgħid li kulħadd intela bil-korla u mhux biss, u ħarġuh il-barra u rridu jixtuh l-isfel mill-għolja, l-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt. Attenta għat-taqtili ġifieri. Iktar u iktar tolqtok din ir-reazzjoni meta tara r-rakkont sħiħ. Ftit mumenti qabel, meta Ġesu daħal fis-sinagoga u hemmhekk kien qabad il-ktieb tal-profeta Eżajija u ara silta minn Eżajija li tgħid l-Ispirtu tal-mulej fuqi u konsagrani biex inwassal b'xarat tajba lil fqajrin
il-ħessil li mjassrin, id-dawl l-lomja, il-programm tal-missjoni tiegħu. Ġesu għażel din is-silta biex ifisser x'kienet il-missjoni tiegħu, il-ħidma tiegħu. U l-Evanġelju jgħid meta semgħu jgħid dal-kliem u jispjega Ġesu, laqgħu kliemu u baqgħu wkoll mistaġbin bil-ħlewwa li kienet ħirġa minn fomu. Mela hemmhekk laqgħuh u baqgħu mistaġbin. U ftit mumenti wara, intlew bil-kollha u rridu jixtuh għal isfel. X'ġara? Jidher illi dak li għajjem din ir-reazzjoni kbira fin-nies u meta Ġesu hemmhekk fis-sinagoga ta' Nażaret spjega illi Alla u Alla għal kulħadd. Mhux marbut ma' poplu, mhux marbut ma' post, jew ma' razza, imma Alla u Alla ta' kulħadd. U jixtieq jilħaq lil kulħadd. Fil-fatt, x'issemmi Ġesu? Żewġ ġrajiet mit-Testament il-Qadim li huma kienu mitħla tagħhom ta' meta l-armla ta' Sarefta ta' Sidon ta' Elija l-profeta u ta' Naaman tas-Sirja mal-profeta Eliżew. Dak ir-rakkont li smajna fl-ewwel qari. U għaliex isemmihom dawn Ġesu? Għax dawn it-tnejn kienu waħda minn Sidon li ieħor mis-Sirja, it-tnejn mhux parti mill-poplu Ludi. U Ġesu rid juri għalhekk kif Alla u Alla ta' kulħadd anki ta' dawk li huma esklużi jew emarġinati. U meta jgħid hekk, u meta juri dan, proprju li Alla ġie anki għal min hu esklus ippruvaw jeskludu lilu, itelqu l-barra lilu. Interessanti li f'Atti tal-Apostli hemm mument minnhom San Pawl li jgħaddi mill-istess esperjenza li tispjega lil poplu li hu kien ludi u jgħid l-esperjenza tiegħu bħala ludi, mbagħad mument minnhom jgħid li rċieva messaġġ minn Alla li l-kelma tiegħu hija wkoll għall-pagani. U reazzjoni tan-nies kienet f'daqqa waħda eqirduh lil dal-bniedem ma ħaqqux jgħix. X'inhu l-messaġġ tal-Evanġelju għalina llum għall-ħajja tagħna? L-ewwel nett li aħna niftakru li Alla li aħna nqimu u Alla għal kulħadd, li ġie biex isalva l kulħadd. Mhuwiex ta' poplu wieħed, ta' razza waħda, ta' post wieħed, imma għal kulħadd. U l-missjoni tagħna anke bħala Knisja hija li nwassluh il kulħadd, li nwasslu l-imħabba tiegħu lil kulħadd. Imbagħad anki messaġġ importanti huwa meta nirrealizzaw x'għamel Ġesu meta għadda minn din l-esperjenza kera jridu joqtluh dawn. X'għamel? Daħal fuq xortu, irtira, qal ma ngħidx iżjed, xejn minn dan. Ġesu ma beżax. Hawnhekk żgiċċa biex ma joqtluhx. Imma Ġesu ma beżax u kompla jwassal il-kelma ta' Alla kif inhi. Bl-ikbar libertà, bil-kuraġġ u mingħajr biża'. Nitolbu l-mulej illum fid-dawl ta' din il-kelma tiegħu biex aħna dejjem niftakru li huwa Alla li jrid jinkludi lil kulħadd u nwasslu l-imħabba tiegħu lejn kull bniedem u biex aħna wkoll ma nibżawx nwasslu l-kelma tiegħu, niftakru li meta nagħmlu dan l-iskop ewlieni tagħna mhuwiex li l-oħrajn jaqblu li nġibu l-kunsens tal-oħrajn imma li ngħixu tassew il-fedeltà lejn il-mulej.
Jurresqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xanda l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Tolbuk għal Papa Franġisku bħalissa qiegħed flajru lura mill-Iraq lejn Ruma, nitolbu biex inti tkompli tbirku tħarsu u biex il-vjaġġ tiegħu pastorali, żjara pastorali fl-Iraq tħalli ħafna frott fost dan il-poplu li tant sofra. Nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tatina xita fejjida u f'waqta illi tagħmel il-ġid. Nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbu llum fjum il-mara n-nisa kollha biex aħna nkomplu dejjem ninkoraġġixxu is-sem tagħhom u napprezzaw is-sem tagħhom fis-soċjetà, fil-familja, fil-Knisja. Nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex inkomplu insegwu bir-reqqa il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tilqa' fih danek il-dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar ġranet, u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-morda dawk li huma waħedhom fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Għana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qal mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex din l-offerta li qegħdin nagħmlulek bħala qaddejja tiegħek int tbiddililna fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Jekk ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Int tas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġid u safa ta' ruħhom. Għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi hekk li żjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismew l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien sienata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Tal-vanajn ta' Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Bittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missie li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaloliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejn u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Jekk ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla it-tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina li għamilna bis-sagrament tiegħek mulejt naddafna fruħna u taqqadna bejnietna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Jak ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna u għafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dobiet ħarisna minn-nar tal-infern u ġenera l-rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Issilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu għati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek birk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenera l-rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minn-nar tal-infern u ġenera l-rweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet missieru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimo Rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrina dubita ħarisna minnar tal-infern u ġenera l kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missilna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Isa Marija Umma l-Tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimo Rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera l kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi.
Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missieru lil Liben u lill-Ispirtu Santu. F'kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dubietna ħarisna minna tal-infern u ġener erbeħ kollha u jien dawk li liktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan t-turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lil Missieru lil Liben u lill-Ispirtu Santu. F'kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jiddi fuqha. jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla, Inna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, inna lina, Spiritu Qaddis Alla, inna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, inna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob
Lapalina, xebba li tistħoq kull foħrija, Lapalina, xebba kollok seta, Lapalina, xebba kollok ħniena, Lapalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, Lapalina, mera ta' dosija, Lapalina, tron tal-erf, Lapalina, bidu tal-ferħ tagħna, Lapalina, amara tal-Ispiritu Santu, Lapalina, amara ta' kull grazzja, Lapalina, amara ta' kull tieba, Lapalina, warda mistika, Lapalina, torri ta' David, Lapalina, torri ta' lavorju, Lapalina, dar ta' deb, Lapalina, arka ta' rab tal-ġdida, Lapalina, bib ta' sema, Lapalina, kewba ta' filgħodu, Lapalina, saħħa tal-morda, Lapalina, kien tal-midinbin, Lapalina, faraġġ tal-migranti, Lapalina, faraġġ tal-imniktin, Lapalina, għajnuna ta' ninsara, Lapalina, sultana tal-anġli, Lapalina, sultana tal-patriarki, Lapalina, sultana tal-profeti, Lapalina, sultana tal-appostli, Lapalina, sultana tal-martri, Lapalina, sultana tal-konfessuri, Lapalina, sultana tal-verġni, Lapalina, sultana tal-qaddisin kollha, Lapalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, Lapalina, sultana mtella s-sema, Lapalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, Lapalina, sultana tal-familja, Lapalina, sultana tal-paċi, Lapalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Maħna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Alina, itlob għalina qaddisa Alla, kun jistoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Ir-rażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost iqtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Lapalina, San Sebastian Martri, Lapalina, San Turokku, Lapalina, San Pawl Missirna, Lapalina, San Publiu, Lapalina, San George Preka, Lapalina, Beatu Nazio Falzon, Lapalina, Beata Addeodata Pisani, Lapalina, intom qaddisin protetturi tagħna. Talbu l-Allalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Parus kassismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u biex min ikun imsejjaħ jieħu l-vaċċin jagħmel dan b'responsabbiltà lejh u lejn l-oħrajn. Nawguralkom il-ġimgħa tajba. Ninsellmilkom.